Is-sitwazzjoni tal-mediċini out of stock u n-nuqqas kbir ta' antibiotiċi hi waħda mit-temi li llejla se tkun diskussa waqt il-programm Profili. Bil-mistieden għal din l-edizzjoni se jkun it-tabib Mario Rizzonaudi. Fil-programm Rizzonaudi jisħaq kif ta' kuljum il-mediċina qed tevolvi, iżda bħalissa hawn ħafna nkwiet għax m'hawnx antibiotics u t-tobba mhux ikollhom mediċina x'jistgħu jagħtu. Il-mediċina qed tevolvi il-ħin kollu, allura aħna rridu naraw x'hemm ġdid fis-suq. Bħalissa għandna ħafna nkwiet għax m'hawnx antibiotics. M'hawnx antibiotics. Iġibu ftit għaliex ir-raw material biex isiru mhux qed isibu fl-Ewropa biex issir. Dak tittara ħadd ieħor x'inhu jagħti, ħadd ieħor kif qed isolvi dik il-problema. Kien hawn żmien tal-aħħar kien hawn Scarlet Fever. Dik tinkwetana fit-tfal tallawhom ħafna deni u ma tafx issa tihom xi febra l-fettu. Fi Profili t-tabib Rizzonaudi rrakkonta wkoll ġrajja li seħħet viċin ir-residenza tiegħu fejn daru spiċċat inbidlet fi sptar minħabba numru ta' nies li kienu weġġaw. Kulħadd ġej minn bid-demm, minnu sturdut, minnu maħruq. Imbagħad ċempilt l-ambulanzi, għattelhom isma' ħejjethom jien għandi dal-każ. Għallu jattaret kamra tan-nar, għattelhom eżatt. Tom kulħadd qiegħed għandi il-morda. U kell triq mimlija ambulanzi ġifieri. Kulħadd. Jagħti l-assistenza. Eżatt. U l-mara ddawwar il-kafe lin-nies. Profili bi produzzjoni u preżentazzjoni ta' James Aronellul se jkun qed jixxandar il-lejla fit-8:30 fuq Net Television.